Murad Khalif Libjan ta' 41 sena baqa' jinżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati li l-ħamis seraq mutur u ndarab bih wara li waqa' minn fuqu fil-Ħamrun. Il-każ seħħa l-ħabt tal-10 ta' filgħaxija meta allegatament il-Libjan seraq il-mutur minn triq id-Duluri. L-għajnejn qassiesa tal-Pulizija mid-distrett tal-Ħamrun innotaw isuq il-mutur mingħajr elmu. Meta l-uffiċjali tal-Pulizija kienu se jwafquh biex ikellmuh dwar dan huwa ħarab minn fuq il-post u saħansitra bda jsuq fid-direzzjoni żbaljata. Ma li daħal fi triq Bleki f'Talpjeta, il-Libjan tilef il-kontroll tal-mutur, baqa' tilha fuq bankina u waqa' minn fuq il-mutur. Huwa prova jaħrab minn fuq il-post bil-pulizija baqa' tissegwih u ġie arrestat fi triq ix-xatt l-imsida. Il-Libjan ittieħed f'ċentru tas-saħħa minħabba ġrieħi li sofra fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. Is-Sur Khalif li der il-qorti bidu fil-ġibs qal li m'għandux saqaf fuq rasu u ma talabx għal ħelsien mill-arrest. Raġel ta' 31 sena minn Birkirkara tqiegħed fuq ordni ta' probation għal 3 snin wara li wieġeb ħati li weġġel is-sieħba tiegħu u lil bina ta' 16-il sena waqt argument li seħħ nhar l-ewwel tas-sena. Ir-raġel li jismu ma jistax jixxandar biex tkun imħarsa l-identità tal-vittmi wieġeb ħati wkoll li jeddidhom l-għadda tal-inċident li wassalhom biex jagħmlu rapport l-assa. Quddiem il-Maġistrat Jana Mikallef Stafraċ, ir-raġel ammetta l-akkużi miġġuba kontrih. Il-qorti qaltlu li kienet qiegħda tagħtih it-tieni ċans, qaltlu li ma tistax tweġġa' lin-nies li tgħid li tħobb u rrifjutat tisma' dawk li sejħet bħala skużi ta' xorb jew provokazzjoni. Saħqet lin-nies għandhom iħossuhom siguri f'darhom. Qaltlu li hu qiegħed hemm biex jipproteġġi lill-familja tiegħu u mhux isir il-problema tagħhom. Il-Pulizija qiegħed hemm biex tgħinek qaltlu l-Maġistrat waqt li sostnit miegħu li għandu jkun ta' eżempju għat-tifel tas-sieħba tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.